Net News waslitlu informazzjoni li l-ħadd flaxija fid-depo tal-Pulizija kienu qed jiġu interrogati 3 persuni viċin ħafna tal-Gvern brabta mal-arrest ta' Jorgen Fenek. Skont informazzjoni li għandu Net News, wieħed minn dawn it-3 persuni inġabar mill-Pulizija u jinsab taħt interrogazzjoni. Jidher li 3 persuni qegħdin jiġu kkunsidrati bħala suspettati u dan minħabba l-fatt illi ngħatat twissija. Din it-twissija ġeneralment tingħata lil min ikun suspettat u dak li jgħid jista' jinġib kontrih jekk jitressaq. Il-lejl ta' bejn il-ħadd u tnejn kienu sigħat sensittivi ħafna l-investigazzjonijiet brabta ma' l-arrest ta' Jorgen Fenek u l-kumpanija 17 Black, din il-kwistjoni kollha li żviluppat matul dawn l-aħħar 7 ijiem fejn rajna wkoll illi l-Pulizija interrogaw 3 persuni li huma membri tas-segretarjat ta' Chris Cardona. 3 persuni li huma viċin ferm il-Ministru Cardona u li huma issa meqjusa bħala suspettati. Dan għaliex ingħataw il-koxin it-twissija minnaħa tal-Pulizija hawnhekk fid-depo, allura twissija li fi kliem sempliċi tfisser li dak kollu li jgħidu jista' jintuża kontrihom f'każ illi dawn jitressqu. Allura nistgħu nikkonfermaw illi 3 persuni viċin il-Ministru Chris Cardona u li jaħdmu fil-Ministeru ta' Chris Cardona huma suspettati, kunsidrati bħala suspettati minnaħa tal-Pulizija. Intant matul il-jum tas-Sibt, il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona nnifsu issejjaħ fid-depo fejn kien interrogat mill-Pulizija. Siti tal-aħbarijiet indikaw li fost l-oħrajn sarulu mistoqsijiet dwar l-iskandlu ta' Acapulco. Dan apparti r-rabtiet li l-istess Ministru għandu mal-familja Fenek u l-fatt li hu kien kier appartament f'Porto Maso. L-istorja ta' din il-kirja kienet ġiet żvelata fl-2015 mill-ġurnalista Daphne Caruana Galizia b'allegazzjonijiet serji li hu kien ingħata dan l-appartament mingħajr ma ħallas ċenteżmu. L-aħbar kienet konfermata mill-Ministru nnifsu li fi stqarrija xotta li ħarġet is-Sibt għalli ssejjaħ id-depo sabiex jiċċara kwalunkwe punti jew mistoqsijiet li jista' jkun hemm fil-proċess ta' din l-investigazzjoni.